Ħafna jistaqsu xi jsir mill-prodotti kollha li jinqabdu mid-Dipartiment ta' Dwana fil-containers li jidħlu f'Malta u għal xi raġuni jew oħra ma jitħallewx jidħlu fis-suq jew ma jitħallewx jittieħdu għand min kienu indirizzati. Net News żar il-birja tal-oġġetti li se jinbijaw mid-Dwana u għalihom il-pubbliku u mistieden li jitfa' l-offerti għall-lottijiet. Fuq il-post il-Marsa tkellimna ma' David Mifsud fejn spjegalna x'oġġetti varji jkun hemm għall-beħ b'mod regolari. Ikonna diversi fliexken ta' xorb, whisky, brandy, vodka, minn kollox, minn kull tip. Mbagħad ikonna affarijiet li ma tantx ikunu komuni bħal lanterni, bħal solar panels, affarijiet ekku, maqbudin Dwana. U dawk interessati li jaraw il-wirja tal-beħ u jitħajru jitfaw offerta, x'jagħmlu? Timla l-formula, l-application form, jara l-imlot irid japplika għalih, irid jibbidi għalih, isib fuq il-formula il-bid korrespondenti, jimla l-formula, jissilja fl-envelope u jitfaħħa fil-kaxxa kemm wara. Jifqu l-bids, tinfetaħ il-kaxxa, u minn hemmhekk jibda l-proċess ħanaraw ta' min kienet l-ogħla bid fuq kull lot. Bejn it-tnejn u l-ġimgħa 24 ta' Novembru fil-Marsa, 131 lot ta' affarijiet varji qegħdin għall-wiri tal-pubbliku fejn fost l-oħrajn hemm 4 karozzi, xorb, żraben, madum, tajers u dingi kbir. Il-wiri tal-oġġetti hu miftuħ bejn it-8 ta' filgħodu u n-nofsija u minn sija u nofs ta' wara nofsinhar sa 3 u nofs ta' wara nofsinhar fi Newport Bonded Stores il-Marsa. Dan il-beħ mid-Dipartiment ta' Dwana jiġi organizzat b'mod regolari.